Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Ma, take two. Dan huwa take two, għax Ricky Caruana ġi u babsilna l-kameras u ma stajniex inkomplu li biex ifottilna il-podcast. Grazzi, Steve. Grazzi, Ricky. Grazzi, Steve. Dablu take three? Jo, alright. Għallu. Tajjeb, kif inti? U għek kif għalla jrina. Tajjeb, għakajna. Jina, alright, jina dejjem tajjeb. Dejjem kelli kurzita, Steve, u dejjem l-tensaqsi. Kux kontinti wara dawk il-vuċi ta' dawk il-kazetz. Ta' żmien ta' Dun Victor Greco. Kif taħseb, well, kif taħseb li għaddi żmien. U tu, le, ta' Dun Victor Grek li kien. L-Spak, tiftakru kien hemm program Spak, meta jċemplu. Le, mux jena kont. Mostja l-ħemellet minnhom viċin. Ma nafx jistajga imma inti għettajt ilek ta' inti għettajt dawk ta' dum tafx għettajt meta kont zaħirien ta' kont zaħirin ta' Dun Victor Grek għettajt dawk il-kazetz. Il-kazetz, seħe. Le, mux jena ħija, staka xad probabli minn għamilom dak il-vuċiet u koli li tela u għax għetnaj daw fil-90s ta' kienu. Mala, jena 25 sani ilu ġifiri smajt l-għal darba dal-kazett. Waslu għandek naqtart mela. Jena kont nismaħom narabe. Le, mux jen. Niftakarom. U dak parti mill-patrimonju. L-ewel satira kif naqbat nejn. Salvaġġa. Salvaġġa. Kienet tal-ostja dak iż-żmien. U dak iż-żmien kienem fuq radio. Kienem program li kien isir bil-tart. Jek xilax, ta' mux ġivi xilax. U kien program ta' sess, un sejt fuq li ma stazzjon kien. Xaġa progressiva. Jallek u xi Radio 1 Live. Anyway. U daw kienu jċemplu n-nis biex jisaqsu dwar jien niftakar konet u aħna stess, aħna konna tfal, konna nċemplu biex nitnejku, min jaf kem ċempilna u għamilna vuċijiet, imma tfakkar nifdik, imma ta' Dun Victor Grek li muxina kon. Imma għetilna viċina, ħenti jak ostja. Ma nafx, jek jew xaħat li għandu xi kaset, jek nistaw Dik ideja tajba. Marrit il-kazett il-komplut fejem, għaxem inti għandek tal-parlament, u bat għandek ta' Dun Victor Grek għet iċemplu. Eżat, dik. Li zid waħda famuża kienet li kienu iċemplu li kien, u bat li u kien jgħat il-pariri. Imma dik tal-ittra, għax bat kien hemm dak ta' per eżempju tal-program Spak, ma nafx jek tiftakarix. Program Spak, le, ma nafx. Dak ma jiftakara. Kien hemm biċċa. Inti zgur maħlom diġ di. Le, maħlom. Zgur mux minn dawk l-episodi ta' meta nħarra l-ek il-ħobsu. Le, nġiblek 3 minnis, ġifiri 3 minnis. U fuq bajek 3 minnis u ma palek, man, ma jfissix. L-ġrat vera. Ma, eżempju tal-parlament meta kien jgħat jgħilu boqam bit, dik itwal. Ma nafx jek tiftakarix. Inti tiftakara dik il-bikta. Tiftakara, boqam bit. Ma diċ għamil, neħewa. Sfortunatament. Le, ma niftakarix, imma jek għaw xat li għandu, dawk jgħadnajda, dawk misim jgunu ġo mużew dawk il-kaset. Vera, jien dawk l-affarijiet, l-istoria kulturali, ostra, vera toġobni. Kien hemm dak Cold Ice kien jagħmel da Radio Bidwi, tiftakru? Cold Ice, naħseb kien miegħi. Kien miegħi. Cold Ice kien miegħi, la naf. Kien jagħmel Radio Bidwi. Cold Ice kien dak li kien miegħi. Meta kont il-Junior College jien, kien ħafna nies, kellhom daw l-ismijiet ta' rappers u hekk. Kien kont insib dal-kazett tek nixjom li jira Maltin dak iż-żmien. U kien hemm dal-kazett Radio Bidwi. Kien tajjeb. Ma imma jien niftakar kont naf ħafna nies kellhom kienu marufin hekk, ir-rappers hekk. Ne, ma tantx wasal li materjal li fhem ta' Dun Victor Grek u l-iktar wet li kien popolari u tal-Cold Ice, tal-Fish. Tal-fish niftakar xi ħaġa wkoll. Tal-fish
Mużika. kellix. Iva, le, ma kellix. Kienu affarijiet. Ma niftakru kol, mela. Ma qed issemmi il-bira qed issemmi ziemi. Istija kemm ilu. Żmien il-blokka tajba. Iva, żmien ilu. Ma, Steve, Għajdli. ħaderġat mur fuq il-radio? Iva, mela da qed nirrekordjaw il-ġurnata qabel ma nibda. Iġifieri jista' kemm joħroġ ikun ġa tajruni. Imma suppost għada Iva, suppost għada ħanerġgħu nibdew. Iwa, fuq il-Vibe 88.7, jena kont 88.7 qabel meta kien il-Capital fi żmien. Iwa, rajt dak il-video. Iwa, rajt il-video meta kont laqda xkont sifirt. U kont għamilt sentej imsifer nagħmel xogħol volontarju. Dik interessanti justi. Xina bniedem għandi qalbi kbir, għandi kollox kbir. Għandi qalbi kbira wkoll. U kont għamilt sentej jienu l-mara konna morna Kambodja, ma konna morna Namibia. U kif imma tgħinu? Tgħinu mhux hekk volontarjat, tgħin in-nies u mhux tot. Fis-sens imma eżempju jien naf teaching. Le ara Kambodja konna kien hemm dil-organizzazzjoni ta' nies b'disabilità plus kien hemm gwerra Kambodja. Kemm ħafna nies kienu landmine victims u aħna konna literalment morna ngħixu f'dal-post fej actually on site fej kemm ħafna bżgħażagħ hekk kienu jgħixu hemm u konna nagħmlu kollox, konna nagħlmuhom, konna nagħmlu l-Ingliż, konna nagħlem fid-drama, konna nagħmlu huma kellhom business allura konna qed nippruvaw li ngħinuhom biex jiżviluppaw il-business tagħhom. U għamilna 6 xhur hekk. Mbagħad wara 6 xhur ridna jżiet avventura, allura applikajna biex ikunu volontiera in Namibja. U morna sena mbagħad in Namibja. Namibja kienet differenti għax kienet iżjed organizzata, Kambodja konna aħna weħedna. Ma Namibja kien hemm xeba volontiera differenti minn pajjiżi differenti. U allura intu mbagħad issir ħbieb mal-volontiera l-oħrajn. Infatti hemm minnhom għadna ħbieb magħhom sal-lum u ħbieb sew ġifieri. U għamilna sena hekk ġifieri naħdmu matul ġurnata flaxija mbagħad ma daw. Matul iż-żmien ġejt għamilta jew? Le, nixtieq imma il-biċċa kienet illi għamilna sentej, pratikament ma naqalawx flus. Jien anke l-karozza kelli nbieħ biex imorru għax ma kellniex flus. B'xi mod imbagħad tibda tgħix, tibda taqla biex tgħid. Allura nixtieq nerġa' nagħmilha mbagħad il-mara bdiet il-karriera tagħha bdiet miexel quddiem. Jiena bat il-karriera tiegħek ukoll. Bdejt miexi lura u x'ismu. Imma il-pjan dejjem kien f'moħħna li xi darba meta kun naqra ikbar, jien għandi tifel 4 snin, anke meta jikber nara, nerġgħu morru anke miegħu, jiġifieri l-idea tkun li forsi fil-futur nerġgħu nagħmluha. Nafu l-avventura. Iwa, le, nħobba l-avventura, ġifieri anke nsifru camping għandu kif konna xahar South Africa, għandna nħobbu nagħmlu affarijiet. Fin-natura stjassa. Fin-natura, sejna minix rajna mela meta konna South Africa, issa konna camping. Jiena il-mara u t-tifel, u hemmhekk kien sajf tagħna, l hemmhekk kien ix-xitwa, x'huma bil-maqlub sewwa. U konna ġo dal-campsite weħedna. U rajna tabella ta' tent bil-baboons, għax jinżlu jiġu għall-ikel. U morna nordu, ma kienem xejn, omna l-għada fil-ħodu weħedna, ġivi middle of nowhere ġo foresta. U t-tifel għatlu jek taqra, babun, tajjaċ, għax l-arħaġ li tagħmel tajjat, għax ma t-tira, għata tajjaċ, ejjan li dadi jem, u nieħu ħsiebek jien. U bħadġi jek kalm, t-tifel ħajala 4 snin, ġivi, għaddu zaħ, għalli dadi jem. U tant għata jien. Illi kelli xebilma, bdejt najat ma dal-ostra babun, nitfa l-ilma, namel tant illi d-xadina tiftaħ xalqa istja. U da tifel kalm, u jiena n-werza il-mara il-kamp il-nexxiela tal-u f'temta kwarta sa' kem jien qed nippanikja. U badna tħanna fil-karozza u suqna sa' kem sibba. Perikolużi daw. Nebbu iva, perikolużi, ma nasib jiena met naqraġi puħol, għaxi panikjani. Perikolużi naqra. Tifel għalli għalli xkaqt t-parikja da s-sit. Imma le, xinti għat tajjeb għad-natura, tajjeb imma fl-istessin minix xi Tarzan, taf kif minix xi wieħed li jirna xi. Jien kelli esperienza kara ma' xadin, ħażin, xbin. Xadin żgħirek, daqshekk kollox kien fiha. Isti għax-xadin tiegħi fih daqshekk. Insomma. U x'għamillek? Kont għaddej minn fejn il-gaġġa.
U dal-ostja xedin qabadni mill-flok, kek boom, ħabbatni mal-għadda. Ħab istja? Megan kim saħdu? B'saħħtu ħabbatni. Ta' skont ma fina sekk. Saj sabbat li l-ek raġel balek. Lek men, b'saħħtu, b'saħħtu ta' vera. X'għamiltlu? Xejn, kont għaddim ħdejħek. Is-sinjal li għamiltu xaġa. Kellu l-bajd blu, kien joħ. Iwa, kellu l-bajd blu. Għalek, ma ovvjament, ovvjament. Pal-Mirko, palissa. Pal-Mirko, dak għandu l-bajd blu palissa. Jina skont ma nisma online, skont ma nisma lajdut fuq. Imma. Ma jtex lemħaltu bakka. Verest, ja? Ver, jina konta, jina toċtajli fuq xax, palissa tinħosti da xejd ek, mux sensittiv ta' imma il-luk għadni ma drajtix ta' xaris, jemen. Iktar easy, jemen. Iwa, iktar, iva u le, iva u le, jina. Tħabber moħħak jekku xiet lem jew law. Insomma, tanċ kont nħabber moħħim bil-dreadlocks, kien ikun kif ikun. Imma, mela, il-luk għadni ma drajtux, kultant inħares fil-men, għajt madonna dak minnu dak il-fartas. Jien kont ili bijom bil-dreadlocks mit-2008, ġifiri kont tabilt karriera. Biex taħsej xarik. Ex naħsel, mandiċ naħsel. Ma meta per eżempju, l-ewwel darba, meta kont għaxxar tal-ewwel darba jiġi biex naħsej xarik. Kiesaħ, men, dak Eżatt, men, nibda nħossana frasi, istja. U meta kon nemsa, u tefka nħoss il-bar frasi, ġviri sensazzjonijiet. Imma bid-dera ġejt iżjed seksi, jgħidu li. Ejju, ekki jgħidu. Għax irġieli għandhom ħafna testosteron. Jgħalhom xarhom mid-dera. Iktar bistress. Iktar bistress. Imma lek, min jarani għajt istja dak għal-ħares jatas, għax joħroġna pregnant. Fanissek. Jajdu da jider ikkargat. Ma nafx men, għaddi ma drajdix. Jien nasib kont daħjar bijom bil-dreadlocks, imma issa memx ta' Memx ta' memx ta' perkors tal-ħajju. Eżat, da' sekku, sakem forsi ma nekx sponsor, għaw forsi li jista jibatni Turkija jitella li kollox. Min jaffek kem xie sponsor. Kem xie sponsor, kellimni. Forsi sa l-istaġun li bis tal-podcast tagħna tal-Multiverse, terġa' tarani, isni Mirko. Mirko daqti bejtu la safar ftiħu. Tider li għettej si bibba. Tider li għettej. Rastja. Steve. Għajli, sabiħ. Kellek xie esperienza paranormali. Darba, qabel ma bdejna nifilmjaw il-Sajan għatlu fuq darba kod ma wahda u ġalitni nara ċertu affarijiet li ma ħsibtomx possibbli. Imma għalajdlek, jiena bniedem xettiku ħafna. Jiena bniedem illi mhux xettiku u lef l-istessin. Per eżempju, nemmen illi jeżistu għaljeni, għax bil-fors, fil-sens il-matematika u l-loġika ta' li jisma daqsim kbira l-univers, bil-fors tkun hemm another life form, nemmen. Ġviri sa naraw kuxġejn issa f'Novembru, għaxem dik imma inti x'taħseb fuq di ta' Novembru? Naħseb li ġebla, normal. Inti taħseb li ġebla? Il-komet jiġbru dust particles qudiemhom ġieri, u allura d-dawl ikum quddiem, għax l-ewwel bdew jgħidu x'di l-komet għandha d-dawl fuq quddiem mhux qiegħed fuq wara. Dust particles qegħdin fuq qudiemu. Ma nafx, ifhem, probabbli hu. Imma l-idea li ġejjin li l-alieni toġobni ħafna. Kiku għedin li diġaw, naħseb li diġa għedin għaw għekina. Dik ma dak l-argument liħor u li kiku diġa għedin għaw. Imma fl-istessi, bala, jena paranormali, darba meta kon zaħir naħseb rajt fantasma, darba, sakin ma kienx wieħed li bes li zaħir fuq rasu, imma naħseb konna l-bahar jena u xikuġini u konna baħarriċċa ħdej fej l-Splash and Fun, flit li zjed l-isfel. U kanna barbecue u kemm il-kuġini rajna xi ħaġa fil-baħar issa xi ħaġa bajda. U jiena rajt isu tifel u tifla issa.
nispera li kienu nispera ma kienu tifel u tifla ta' vera li kienu għet jiexejru msir kienu bat spiċċaw taħt l-ilma. Imma kulħadd isura xi ħaġa bil-kuġini kollha li kienet dika xaġa li dawlek, xi glow. Le, kull ma rajt dawk u bat u daqsek. So literally dik kienet. U jiena palmana li jiena bniedem li probably għalija probably hemm spjegazzjoni xjentifika għalija. Il-bqija mhux ġieli tkun in the middle of nowhere u tara xi bniedem u tajt kemm literalment, da konna l-Australia jenu l-mara u konna middle of nowhere, tinżu, konna jenna ċerba sija, ta' sija tinżu u ġejna ġotri u rajna bniedem miexi wahdu u wahdu, da kif il-losta ġijem. U tad bil-qata li ħadna bqajna sejjax min jaf da kem ħapiċi, madonna, ili miexi għaw f'daqqa wasal xaħat, u badaħda rajnieh bil-qata li ħadna bqajna sejjax u skod il-mara kien fantasma, skod din kien bniedem miskin li forsi fitlu karozza. Imma ma tantx nemmen f'dawk. Naf li inti temmen ħafna, ovvjament. Hemm xi ħaġa, hemm. Xem? Hemm xi ħaġa impossibbli li m'hemm xejn. Inti għandek daw ibda biex l-UFOs u l-affarijiet daw li naraw flajru ilhom jidhru minn żmien il-Bibja, ġifieri, testament l-antik. Imma daw affarijiet, imma inti daw ma jistgħux ikunu ma jistax ikun spjegat. Pereżempju, kieku 200 sen ilu x'għad kien jgħidlek li fis-sema ħajkun hemm affarijiet tal-ħadit itiru, kont tajt da miġnun. Mal-verità, jiġri daw il-punt li nipprova nagħmel, daw ma jistgħux ikunu affarijiet xjentifiċi illi dak iż-żmien ma kinux jafu x'inhuma. Hemm rakkont, għax inti għandek ir-Romani kienu vera burokrati, kollox kienu jniżlu sanqas dettal. Sawa, ġifri jek taw klatz. Kemm il-lorġa jikienu jagħmlu. Kollox. Jek taw klatz. Ta' żarbun nizlu kienu hekk. Issa, dal-account ġifieri jgħid li kien hemm bħal stilla, l-ewwel raw matul il-ġurnata, niżlet dil-istilla, waqfet ftit fl-arja. Dil-istilla kien intfiet u ġiet forma ta' x'ismu ta' shield tar-Romani. U ma jsejħu l-ekliptus. All right. U din nizlet. Nizlet mal-art, ġvi, nizlet fid-dinja. Ejja, nizlet, il-lendjat. U s-soldati ta' ġiġ naħat telqu, jiġru. Issa li għanna. Ġvidi waqt gwerra, ġvi. Waqt li kienu mexxin biex jagħmlu confrontation, ġifieri ma kienux għadhom waslu da xinti qabel ma. U inti ma jistax ikun illi daw fte immaġna, inti għandna jiena u int ħaniġġieldu kontra xulxin. Ngħid is-seben. Naf li wieħed minna ħajmut, jew probabli forsi tnejn li aħna nispiċċaw ħażin. Ma nistgħux, nivvintaw storja. Taf x'nagħmlu? Nivvintaw storja li niżlet xi ħaġa. Mbagħad il-kmandant ngħidulu isma' niżlet dil-ħaġa ftemna tnejn li aħna. Ma tagħmilx iżjed fl-opinjoni tiegħek, ma tagħmilx iżjed sens illi daw tnejn min-nies jiftehmu biex ma joqtlu xi xulxin milli niżel xatt inti niżel isu shield. Interessanti, ma rajtix minn dak l-aspett. Iġbi da, inti dejjem titpoġġi f'moħħok illi l-bniedem iħobb jaħxi. Iġbi da, minn żmien ir-Rumani. Iġbi literalment, għax ovvjament l-orġ li kienu. Il-problema li repetiti truħa 10 snin wara, ġifiri fl. Ovvjas, daw, għallu l-lossa li kadmet. Di kadmet 10 snin ilu, irna xilna, nerġa namlu, u kol waqt battalja. Allura, mux ovvja. Imma għal-dekinar, il-battalja baqta d-dejja. Baqta d-dejja? Ija. Maftemux tajb, maftemux bizzejiet, mela. L-istess, ġifiri, wahda fi. ċini teorija tijak, li nizu l-aljani biex jarawhom jagħtu? Naħseb iktar meta organizmu jiġi intelligenti biżejjed li jkun jista' jiċċaqlaq fejn iritu matul iż-żmien, ġifieri jekk jmurx lura fil-passat jew il-qudiem. Allura għaliex ma ġiex sa żmien allura da. Forsi tiġu. Għandek dawk l-encounters ta' fuq il-nuclear bases mad-dinja kollha. Iva.
Interessati fl-armamenti. Fil-gwerra, fil-fristija. Daw jiġu għaw biex jihdunna l-gun. Jiġru wara s-submarines. Ġivi, daw taħseb allura huma tant. Imma daw ħajkunu avvanzati, la daw ġew minn xi dinja oħra. Naħseb li ktar aħna split away civilization mill-li. All right, ġifieri mela. Iġviri taħseb li huma parti mit-ċivilizzazzjoni tagħna daw? Forsi li aħna nfridna. Point, nfridna. Pal Neanderthals u daw, eżatt. Daw telqu għalihom. Eżatt. U issa ġej lura biex jaraw x'armamenti għandna. Naħseb iktar isna entertainment zu. Jista' jkun. Allura mek imorru biex jaraw l-affarijiet nukleari. Kieku inti entertainment mur għandna Las Vegas għandna showgirls. Immaġina inti l-Amerikani tfewlhom l-armi nukleari kollha, ma setgħux ixelluhom. U r-Russi xelluhomlhom. Biex ta' iġvidi x-tip ta' entertainment, man. Għadda xej morda, mela dawn l-alieni, man. La jek jieħdu pieġib da' tip ta' entertainment. Ma nafx jek rajt għaw smajċ, bġak vale. Ble. Dak jisejħilhom għaw tricksters. All right. Ġifiri, il-fenomenu jħu pieċiri għot jaqbat miegħek jarak danaw. Jgħot jitnejjek, fimt? Pranks, ek. Prank, eżatt. Nejjeki. Jittanta xemx għaddejja, jgħu Fanno. Imma, immaġna s-santi għaljen. Sewa, għandek il-poter li tmur ximkien ieħor. Ħassu taf li hemm din ċivilizzazzjoni jien naf 100 light years il-bot. U timma tista' tmur. Ħatmur, u mbagħad once li tasal hemm x'ħad tagħmel l-ewwel ħaġa li tagħmel. Ħadmur tara x'armamenti għandhom? Xi breakdown li tikollok men biex tmur tara x'armamenti għandhom? Kieku jiena l-ewwel ħaġa niċċekkja ngħid dan nisa fuq dan il-pjaneta kemm għandhom żejżiet. L-ewwel ħaġa li nagħmel. Bħal Bibja. Bibja x'għadu x'aqsab baż-żejżiet tan-nisa? L-anġli kienu The Fallen Angels. Kienu jmorru ma' nisa li kumbat ħarġu in-nefelin. Tara, ġifiri, jiena bnidem, stajt kont scholar bibliku ġifiri, jena ċfu l-istess binari. Imma kiku Italjen. Wasalt għalija. Imma kiku Italjen, ma dak il-bod, kiku Italjen, l-ewel ħagġa li tagħmel meta tasal ximkien. Meta tmur holiday, l-ewel ħagġa li tagħmel, xini meta titħoġġu l-kanda. Narandom stronki. Jiena l-ewel ħagġa li nagħmel meta nasaġġu l-kanda. U għanna sibafna li sjamlu, għattixal il-television u tara il-porn tal-pajis xinu. Le, ma ta' biex issa ta' bil-inqas. Ġili rajt porn bil-Ġermanis. Użgur, ġiviri, għalekum bat. Film sieħ ma jgħidu xejn. Jgħidu ċer. Le, xejn, rajt xi sitta ma jgħidu xejn. Inti meta tara porn tara film sieħ bil-inti, għalajt, inti vera, mela, dik il-bil-da. Umbat, anki għall-arti u l-estetika. Għall-arti u l-estetika. Għalla, xeżat. Bat fl-axħar jgħidu, It's coming home. Ġifiri, video sieħ ma jgħidux kelma xejn. Inti literalment tara, tibqa d-dej taraħ kollu. Tibda film mux taraħ kollu. Istja, inti kienet tkun tajba lik, il-porn ta' 70s meta kienu jħolqu narrativa sieħa, bħallak il-Boogie Nights, għatrajtu Boogie Nights. Kienu jkunu tadda. Eżatt. Film tajba ħafna, Boogie Nights il-li huwa ħareġ fil-90s, imma dwar kif rrid dabniem kif rrid jipproduċi il-porn fil-70s. Astja. Tajjeb ħafna Boogie Nights, Mark Wahlberg fih. Ejja. Ta' min taraħ. Għana tajjeb, it was quite a big movie, Nħobb l-affarijiet retro, dajja, Tider, men. Tider. Il-komiċita, per eżempju, pal ta' Buck Spencer, Fantozzi, da' Benny Hill. Of course. Kolla da' kolla jisa kif naqbot nejlek. U kien dak l-istilu, kienu sempliċi, men. Kienu sempliċi u kienet. Tadda. Kienet tazmina u koll, ġviri naħseb li ċertu affarijiet, naħseb kiku ti prova tamilom il-lum, għanna sir nizit sofistikati pal-udjenza u koll. Tiġi ċensurat, zgur Kristo għal. Ma għanajdlek, diga, jena għandi sib da xej differenti fuq dik, mill-ewel net, jena fejt tħol ċensura u affarijiet, ovvjament, kontra tip ta' ċensura nemmen li bnidem, meta dik prova jkun artist għuri ti kollu libertà. Fl-istessin, ovvjament, nemmen illi ċertu affarijiet, per esempio, li jekk toħloq kontenuti li huwa tfal, li tkun adattata, ovvjament, dika ovvjament, nemmen ukoll li ċertu liġijiet
Ma nistax bil-libertà tal-espressjoni tiegħi niġi u għandna u ngħidlek lilek li inti sraqt ħaġek ma sraqtx ovvjament, ma tiġi libellu. So nemmen dawk il-liġijiet iridu jkunu. Imma fl-istess ħin naħseb hemm ħafna nies li jħolqu kontenut u forsi fid-dinja tiegħi nara iżjed fil-comedy. U jgħidu jużawha bħala skuża illum ma nistgħu nagħmlu xejn, illum ma nistgħu illum jużawha bħala skuża. Ġifieri jiena l-opinjoni tiegħi illi jien naħseb li tista' tiċċajta fuq kollox l-ewwel net. Ma naħseb illi billi xagħti kritik billi għaltaj ċajta u tqajjemha. Allura, fis-sens palma inti għandek id-dritt tajt tiegħek min joħodha kontrik ukoll għandu il-kriterji tagħhom. Jiġifieri toqgħodx tilagħba tal-vittma x'qajjem ta' ġifieri dik ukoll nemmina. U mbagħad oħra illi tużaħix div ħafna stand-up comedians nara illi jużawha bħala skuża. Jekk jikbu ċajta, jippruvaw jagħmlu ċajta, u ċajta ma tkunx tajba, l-iskuża tagħhom tkun hija xillum l-udjenza ma taċċettax ċertu ċajt. Le, ċajta mhix tajba. Ġifieri aċċetta jista' jkun li klib ċajta li ma kienx tajba. So jipprova improve ċajta. So jien naħseb hija skuża li ħafna nies kultant jużaw biex speċi ta' jekk ċajta ma taħdimx, jew jekk ikun hemm daqsxejn feedback negattiv, jużawha bħala skużi għax illum ma nistgħu ngħidu xejn. Prova improve, prova kun aħjar. Jien naħseb l-iktar mill-barranin naħseb l-iktar wieħed l August nara Dave Chappelle. Dave Chappelle għalija Dave Chappelle huwa l-aqwa komedjant fid-dinja. So jiena nħobb ħafna Dave Chappelle. Jim Jeffries, u kon jena fan kbir ta' Jim Jeffries, Bill Burr. U batem pala nisem Ali Wong, li u kon jena fan kbir taħħa, u Andrew Schultz. So dawk huma. U bat l-Ingilterra Nick Helm. So jena hemm ċertu comedians meta tarhom ta' tistija. So meta jiena nara comedians ta' dak il-livell, tajtist, kważi ta' qalbek illi tipprova tagħmel stand-up għax anke pereżempju qatt ma jirnexxielek. Meta jibdew pereżempju jagħmlu interaction mal-udjenza biex tkun kif naqbad ngħidlek ta' tir-risposta dak il-ħin u hekk tkun vera antum. Issa dik wkoll hemm ċertu tricks biha għax jiena kont minn forsi ma jafx jiena kont għamilt 10 snin l-Ingilterra kien ix-xogħol tiegħi kien stand-up, so konna nagħmel shows basically erba' shows kull ġimgħa. Għandek id-dwej u happy ma tagħmelhom u ħafna vjaġġar ġifier mill-Ingilterra fis-sens għandna konna noqogħdu Londra, jista' jkun illum għandi gig Manchester, so għandi 3-4 sigħat biex nasal. Umbat tagħmel ix-show, umbat torqod hemm, umbat l-għada jkollok show x'imkien ieħor. Manki pereżempju mhux dejjem tkun tqum happy u hekk. Le, żgur, fis-sens huwa xogħolok. Allura tittamela. Imma jiena ħafna mill-xismu tiegħi kienet interaction mal-udjenza. So, ovvjament ikoll il-materjal, imma ħafna inħobb ninterakti ħafna. Umbat titgħallem ikun hemm ċertu tricks biex Iġvinti, per eżempju, is-saqsi ċertu mistoqsijiet u kważi n-nies meta saqsihom il-mistoqsija mingħajr ma jkunu jafu huma titfahom ġo kantuniera, ġifieri taf ħajdu iva jew le. U ma tinti f'moħħok ikollok diġà risposta lesta għall-iva u risposta għall-le. Allura n-nies jgħidu l-losla kemm kien quick. U fil-verità ġieli toħroġ ċar spontanja ta' u daw in-nies li jkunu tajbin ħafna li nkollu jħorġu l-affarijiet spontani. Imma hemm ċertu preparamenti li n-nies jagħmlu wkoll. So dika n-nies l-udjenza ma jafuwiex dik. Kemm toħodlok eżempju biex tibni ċajta u hekk toħodlok ħafna. Ġieli meta tkun ikollok inspirazzjoni, ġieli taqbad u tikteb ċajta, jew ġieli tkun literalment tkun qed tagħmel show, tkun qed tagħmel gig. U toħroġlok ta' il-ħin. Jew tkun tagħmel gig xatt tajġaġa, xatt iwieġbek hekk heckling u mill-risposta tagħhom toħroġ xajt aħjar u tajt istissa nibqa' nuża dik. So dik kemm il-darba ġrat. Imma ġieli tagħmel ċajta tiktibha. U n-nies ma jidunawx dana huwa xogħol. So jiena ġieli kont ikolli idea. Jew naf li rrid nikteb fuq ċertu tema, pereżempju jien naf nikteb fuq il-fatt li għandi tfal, whatever, għandi tifel. Ikollok tema f'moħħok.
U jista tikteb diċċajta tajt, tajba, ma nafx, allora tmur tipprova, għax imbagħad parti minna inti jista' jkollok f'moħħok li din hija vera ċajta tajba, ma tipprova fuq udjenza. U jekk ma taħdimx, ma taħdimx. Tipprova ma taħdimx. Ma tkunx taf jekk Eżatt, tipprova ma taħdimx, imbagħad timur id-dar terġa' tipprova tbiddilha naqra tipprova terġa' ma taħdimx. Il-punchline note. So hemm ħafna xogħol fiha. Hemm ħafna nies ma jindunawx. George Carlin kien tajjeb. George Carlin kien menti tissemmi nies. Kien tajjeb. Daw kien nies ara, mbagħad anke iktar Eddie Murphy, Delirious. Taf li joġobni iktar ostja George Carlin milli Eddie Murphy. Imma iktar Eddie Murphy fil-bidu, bid-Delirious, meta kien libes dik is-suit dak kien għadu zaħta dak kellu xi 21 meta għamlu dak ix-show. U tajt stjemen ġenju. Għax biex jirnexxienek tkun daqshekk tajjeb ta' dik l-età. He was brilliant. Issa ma tistax Eddie Murphy ma tistax taraħ illum. Tittaraħ dak iż-żmien kif kien għax he was awesome. U jekk għassemmi ta' dak iż-żmien imbagħad Richard Pryor illi kien. Illi Richard Pryor kien jitkellem fuq l-esperjenzi tiegħu dak kien ommu kienet prostituta jew u kiber. U kien jilagħbu kien jilagħbu. U darba kien u jieħu drogi darba kien qabad lilu nnifsu. So Richard Pryor huwa jekk tara komedja vera minn fejn ġiet, speċi ta' Richard Pryor huwa minn hemmhekk titib. Darba smajt ċajta tiegħu tal-lof, insejt kif kien. Le Richard Pryor kien għax Richard Pryor ukoll kien wieħed mill-ewwel komedjanti li kien jitkellmu fuq affarijiet personali. So qabel kienu daw iċ-ċajt, rajt daw it-nejn minn nies ġobar whatever. Richard Pryor biddel kollox, eleb kollox. Jitkellem fuq l-esperjenza personali u l-affarijiet ta' dwejja. Ġifi kien, Richard Pryor huwa ġenju. Istja, jien dal-aħħar rajta kif naqbod ngħidlek jisa l-komedi u hekk is-satira jisa tiġi attakkata ħafna xorta. Tiġi attakkata ħafna. U hija problema, Malta men għandna problema kbira ta' freedom of speech illi n-nies għall-IPR kolħat jużadi il-kelma freedom of speech. U l-verità li ħafna nies freedom of speech sa' kemma tolqotx lili, ma' kif tolqot lili, so hemm problema kbira ta' jiena naħseb illi satira tiġa, u satira li ma jifmuwiex. Li n-nies ma jifmuwiex, iġvidika. Ma jkunux qed jifhmu ċajta. Li ma tifhimx iċ-ċajta. Ma mhux qed tifhem li hija ċajta. Għax jekk inti ma tistax tifhem illi qed tissatir, pereżempju, jekk jien naf per eżempju, Bajtu Bejken għamlu dik l-sketch ta' Mezzola. Il-qaħba l-ostja ta' kienet fil-bina tijaj tajba ħafna. U salvaġġa u tajba. Spot on process. Imma, vera, imma il-kommenti ta' n-nies tajt imma daw qed jifmu. Meta tibda taqra il-kommenti ta' n-nies taħt. Qabel kienet issir. Għabek kienet issir fuq politiċi barranin u hekk. Fuq politiċi barranin issir. Imma jiena naħseb kif miss xismu ta' Malta. Jiena nagħmel shows ovvjament teatru u hekk. So jiena imma again meta tkun l-udjenza ovvjament online hija differenti mill-udjenza min jiġi jara x-shows tiegħi literalment ħassu biljett biex jiġi jaraw ix-show so jafu xi x'numa diħlin u problema tal-online hi. Tgħidhom li ġar minn bikini bih mela u jarawni bieħu. Jiġifieri jarawni bieħu, jiġifieri. Imma l-problema li mbagħad online tolqot nies li jew ma jifhmux jew ma jifhmux. Jiġifieri li ma tifhimx u bad tipprov tikkommenta jew et jippruvaw jihdu għalihom, so et ifittxu literalment illi jihdu għalihom. Ma nafx men. So dika problema kbira. Problema tal-ostja. Problema kbira. Komunikazzjoni kif naqbad ngħidlek, il-komunikazzjoni ma jifhmu ma jtinx. U għandna problema wkoll. Jiena issa again l-opinjoni tiegħi l-istazzjoni tat-television tal-partiti għamlu ħsara kbira. So dika najda u nħoss li għamlu ħsara kbira. Għax inħoss li hemm ċertu faxxa tal-popolazzjoni li humu fil-ħodu u jixallu r-radju tal-partit.
kif imorru qabel ma diex, imma għax il-gazzetti ma domx b'saħħithom. Qabel kif kienu imorru ix-xogħol kienu jiftu l-gazzetta tal-partit, jiġu lura d-dar jixalu t-television tal-partit u mbagħad huma kull ma jisimgħu din l-ħaġa u literalment għandek faxxa ta' nies. Brainwashed. U mbagħad imorru jieħdu drink fil-każin. U mbagħad jitkellmu mal-bib u alla ħaj sekritikal mill-partit. Ma jistgħux jifmu li jista' jkun li l-partit tagħhom qed jagħmel xi ħaġa żina. Ma jistgħux allura għandek ġenerazzjoni sieħa ta' nies, faxxa ta' nies illi ma jistgħux jaħsbu m'għandhomx il-fakultà li jaħsbu u jikkritikaw. Il-lingwaġġ pereżempju anke jiena sejgħu drajt niġri fil-każini u hekk. Hemm anke eżempju il-komiċità jiena kont nara pal-kazetta do Victor Grek kien fih id-da u hekk huma. Ma jiena għalija kienet vera spot on u kienet imma l-biċċa umana l-ħaġa mhux bħat-television robotizzata. Imma l-biċċa di jiena ukoll għandi ċertu sibijiet fuq dik. So jiena għalija u min jaf li min ġieli jara x-shows tiegħi jaf li ma niddejjaqx nitkellem ħażin. Imma jekk ħatajt żobb. Jekk immaġina, għandek bniedem illi għamil show u dar bniedem qed jagħmilha ta' qassis. U jgħid żobb darba. It's very, very funny. Ma maġna għandek dar bniedem, qed jgħid żobb kull ġiex kelmiet. Titlef l-impatt tiegħu. So billi tajt, all right, jekk jiena fl-opinjoni tiegħi il-kliem jiena nikteb. So, il-żewġ affarijiet li nagħmel bħajti jew inkun performing jew nkun qed nikteb for performance, jew nkun qed nikteb għat-teatru, jew nkun qed nikteb għal-stand-up. Ma nkun qed nikteb jew nkun qed nipperformi, dawk huma żewġ affarijiet. Jiena peress li nikteb ħafna, il-kliem għalija huma hija għodda. Allura kull kelma li jekk infatti waħda mill-affarijiet li għajduli wkoll n-nies li jaħdmu miegħi li jużaw il-kilba tiegħi jafu illi meta nikteb xi ħaġa neditja ħafna. Ġifieri jekk nista' nagħmel ċajta f'9 kelmiet, ma nagħmilix fa' kelmiet. Nipprova neditja kemm nistax għax ukoll nemmen li iżjed ma tawwal anke kif tawwal kemm waħda qed naqqas tikka mill-effett taċ-ċajta. So jiena tal-punchline. So jiena kliem importanti ħafna. So jekk jiena ħanuża kelma bħal żopp jew dawa jew whatever, tkun hemm lokaliha biex nuża bħala punctuation biex nuża bħala kull tliet kelmiet. Fl-opinjoni tiegħi titlef l-impatt. Allura ma tibqax naħseb naqqas miċ-ċajta stess. U mbagħad biex inhu l-iskop tiegħek, jekk fil-każ tiegħi, meta qed nikteb l-iskop tiegħi u nipprova nikteb xi ħaġa tad-daħ. So jekk hemm xi ħaġa qed naqqas mid-daħ, jekk hemm dawa żejda jew żobb żejjed qed naqqas, ma innaqqashom għax nemmen li kull kelma u mbagħad kliem ħażin jew kliem jew huwa għandu ċertu impatt skont il-karattru li tikteb. So fil-waqt li naqbel miegħek illi dan huwa kliem normali jekk inti Iktar umanu. Jekk inti qed tikteb karattru umanu importanti. Fl-istessin, jekk hija kull kelma naħseb titlef l-impatt. Dik l-opinjoni tiegħi. Ħan inġebet, ħan nieħu din ix-xarba. Mela. Eżatt. Mela, tkellimna fuq l-aljeni u fuq iżbub s'issa. X'għandek għal-futur? Jiena għaddi ħafna affarijiet fil-futur, so jien issa ma nafx meta ħireġ dan. Meta ħireġ dan? Għandek idea? Ġimagħtejn oħra, mela nkun għadni hawn. So jiena f'Novembru għandi tour, stand-up tour, ħammur l-Awstrija u Prague u x'imkien ieħor naħseb. So nagħmel stand-up u mbagħad is-sena dieħla nagħmel show naqra kbir ukoll stand-up. Ovvjament għandna l-Multiverse, ovvjament f'Novembru ġejjin l-alieni ukoll. Allura l-alieni rrid inlesti ruħi għalihom. Multiverse nsemmu l-Jason. Iva, Multiverse huwa il-podcast tagħna li nagħmel jipproduċuh il-Caveman u nagħmlu jiena u Jason Zammit u bħalissa għaddej ix-shows tas-sajf issa f'Ottubru u Novembru nibdew l-iskeda l-ġdida. Ġifieri għandi dejjem ikolli ħafna affarijiet għaddejjin, għandi ġiex proġetti oħra illi nixtieq nagħmel ħaniftaħ OnlyFans, minix niftaħ. Allura għaddi 4 dejat, iva.
Ma nafx, man, jiena xismu, jiena dejjem busy, dejjem ikun għaddej b'xi ħaġa. So għandi 4 idejat. Missa għamil xi ħaġa fl-imkien jiena inti wkoll dwar Iva, dwar xismu. Inti kiku tiltaqa' maljen. Nsaqsilek issa. Inti kiku tiltaqa' maljen. Inti l-ewwel nett qatt rajt aljen? Le. Qatt ma rajt tixtieq tara? Ma naħsibx. Vera ma tixtieqx tara aljen? Vera? Kiku, ma fottajt li naqla mistoqsi. Kiku, għax kol sanajlek, kiku għaljen jgħidlek, jew jista jkollok esperjenza, jew qatt ma tiltaqa' maljen. Jew jekk tiltaqa' maljen, imma tkun probed minn wara. Minn xtażel. Jiena kon naħseb li ħadajt li t-tini waħda. Imma issa tajli għaliex ma tixtieqx tiltaqa' mal-aljeni. Men, bnejt komunità sieħa madwar il-fatt li tħobb l-aljeni. Għax kulħadd jgħidu li huma tajbin, imma jien fajnej għadni naraħħom sinister. Sinister għaliex, ma tkunx. Mhux sinister, immaġina jien niġi nidħollok id-dar, noħollok il-jogurt minn ġol friċ u tlaqt il-barra. Huma missejtlek xejn iżjed. Hemm inti taf li jiena tħadlek u ħadlek il-jogurt. Kol ma mill ħadd il-jogurt. Ma li xejn, jew billi Ma ħadlek il-jogurt forsi għadha tiġi tħolili. Imma għax kulħadd anke fil-films, kulħadd jemmen l-aljeni ħajkunu ħżiena. M'għandix dubju. Għaliex m'għandek mela inti bil-fors ħażin. Narawha ifhem. Jekk nimxu fuq kif jaħseb il-bniedem, jiġifieri jekk inti għandek teknoloġija superjuri, jien ħan attakkak u ħan irdek. Għaliex? Għax dejjem hekk ħadmet, Imma żomm, meta morna South America. Żgur, iva, imma għan ma tistax taħseb kif jaħseb il-bniedem. Għax dawn mhumiex nies, dawn huma aljeni. Il-kelma stess. U tu, immaġin inti tmur x'imkien bħal ta' jinnaf tmur tara l-pandas jew il-ġiraffs. Ovvjament, ikun hemm min irid jeqridhom, imma min għandu forsi moħħu daqsxejn iżjed superjuri u forsi dawn l-aljeni għandhom. Forsi jkunu jridu jarawhom. Imelsuna nara, donna. Skont Tom DeLonge, ma jgħidux lin-nies aħna lilna ma jarfu nix-xanna u x'ma nafux fuqhom. Biex huma ma jkunux jafu x'aħna x'nafu fuqhom. Dik waħda minnhom. Imma issa taħseb fuq dak li jasbu ġvisa diħel. Issa hemm dik it-teorija li tissejjaħ probing. Bħalma jagħmlulek f'sormok. Għax huma jiġu jidħlu, jaraw josservaw x'inhu jiġri, jiġu jitilqu barra. Bla accident xejn ħadd ma weġġa. Insomma jweġġawk nara. Skont kemm kbir il-probing ma. Taf il-ġat li għadġi probed, għad kellek xi guest taw li għallek li ġi probed. Kelli guest, kelli wieħed kien jibat li Mirko. L-ostja kien jisfu dak. Ejwa. Ma rridx imma ma kien probed? Kien jgħid li ġi abducted mill-aljeni. U kemm dam? Ma ġibtux fuq il-programm. Mux beda li ċertu affarijiet li ma jagħmlux sens, għax jien naħdem fuq ċertu key points. All right. Da mar li jo għallax huma hekk Imma ħanajdlek imma żomm, ma tistax taħseb. Għandi tlieta minn nies għandhom l-istess esperjenza, waħda minnhom dil-entità qaltela biex tkellem lili. Issa ma nafx. Wow, l-entità, mux Mirko kien l-entità. Ma nafx. Ma parti nek, frikjatni naqra, tlieta fl-istess ġimgħa. Iġvit, mela, zom. Tlieta batuli fl-istess ġimgħa. Tlieta minn nies differenti? Batuli fl-istess ġimgħa. Jista' jkun li bniedem wieħed kellu 3 accounts differenti fuq Facebook. Le. Imma ejja ngħidu tlieta minn nies differenti batulek fl-istess ġimgħa. Waħda minnhom kienet close mi ħafna. U tlieta li huma qalu li dawn l-aljeni qalulhom biex tkellem lili? Le, waħda minnhom l-istess account ġifieri figura sewda, klim Trump u l-istess esperjenza ġifieri. U minn Malta ħadhom dawn? Minn Malta. Forsi kienu barranin. Le, Malti. Minn fejn? Waħda. Ma sew. Miraġ. Le, ma hemm xi hotspot Malta fejn nies il-lenjen. Hotspot nista' nindikalek nej. Ejwa, hotspot. Għax kieku mmorru. Ftit immorru nagħmlu xi waħda live. Nagħmlu CE5s. X'tagħmel? Nagħmlu CE5. Alright, ma Initiated contact. Alright, zom. Alright, sorry li ma nafx x'inhi, suppost naqra homework għaż ma ġejt fuq il-programm. Imma femni naqra x'inhi. Di initiated contact nagħmlu jisu darba f'xar. Nintaqgħu daħħal li kollha kemm konna 60. Kważi 6 ruħ. Fej?
Morru miġra l-ferħa. Miġra l-ferħa fejti? Fuq minn ħadding li rabat. Nintaw, insomma, l-għu nibdaw toms tnizzilhom minn fuq l-internet, Dr. Greer. L-għu jibda jidoqqu da toms, un bat jibdilek il-meditation. U ġiri ma tiġri xaħġa. Kif nitlaq jien? Kif nitlaq jibdaw nizlin? Laza, xilu batadnek dal-għaljer, iġbin. Da kemm il-darba rajt, għamiri? Jinżlu l-affarijiet veru. Bajnejja darbtej. Xrajt? Some orbs orange. Imma dak għax tkun meditation. Intom tpejpu xaħġa u kol meta tkun Għanna fuq il-video. Mistja? Taraw. Għanna dokumentarju fuq ek. Taraw, l-orbs orange nizlin. Jiem Id-dat ma rajt. Meta nitlaqiex jien kun xogħol. Apposta jam. Jien kun xogħol qed immur Apposta. ma naħseb li fehmu li ma rridx narhom iżjed. Jien apposta. U ja, inti tajt li ma tiġ tarhom hu. Ejwa, ili ngħid saqsi. Għalhekk ma tiġ tarhom għal-ismu il-ġismu kollu. Mur hemmhekk tipo Biex tjaraw il-fans u hekk għax ma tistax tiddisappuntu. L-esperjenza ma kienx tajba dejjem tajba, fim xirid ngħid. Iġvi daw l-orbs mbagħad xiġri minnhom. Fejn jinżlu, iġvi l-idea li sejħulhom. Eżatt. U bat jiġu jitilu. Fit-2009 eżempju, jien rajt betħreġ minn ġol baħarek, poppo tala. L-istess sorb orange kienet. Fim? Issek kienx ball lightning. Jawek, jien rajt ħaġa fucking strambo. Rajt ħaġa orange tiela. Rajt ħaġa strambo, rajt għatila minn ġol baħarek. Mux nila ġusu. Għalja xo għalja Kristu. Stja, tara, daw l-orbs. Orange, iġveri, tajt li daw l-orbs huma ekstra xaġa, extraterrestri. Extra dimensjonali, supernaturali, ma nafux xini. Istja. Għadu ma tistax b'dal meditation twaqfu xi wieħed, ġibu xi wieħed hawn. L-iskop tal-meditation huwa li tarawhom jew li jiġi wieħed. Li sejħelhom. Hopefully mbagħad jibqa'. Issa kien hemm ftit minn nies li esperjenzaw xi ħaġa paranormali wara, plus kellna problemi bl-alloġġi. Ejwa, jimxi l-ħin veru Mirko. Ta' kulħadd, you're not in the right time zone. Alla ħeġik il-mobil. Isma' jekaw tal-Casio jew Seiko tu sponsor għax m'għandhomx alloġġi sur. Istja. Alright, u għaliex dak il-post partikolari? Dak il-post biss tista' tagħmelha kollhom kien. Bħalma kien jgħid Kristu fej kun hemm wieħed jew iktar u kemm jiena. Sewa, u inti tajt fej kun hemm Sayan jew insomma mhux meta kun hemm inti xi kif titlaq jiġu. Kif jien nitlaq. Kemm huma l-ibba. Vera, man, vera daw l ma jisna l-ħaqna mutual agreement, you know, ma xejn ma rix narahom iżjed. U ma rridu xaraw lilek. Eżatt, jisni hekk tafassar ħaġa. Wow, xira inti tiżommu mill-liġu. L-alieni mill-li jinżlu. Jistaw jamlu z-zopperin. Jek għet jismawna l-alieni għallkom Sayan, tistaw daw l-zopp tridu. Għoġ t-dej u tiġu. Xaħat kiku inti għom request imorru jieġbru, imma nsamma. Iġviri taħseb ħanaraw għalieni fħajjitna jew le. Ija ma ħajkuraw xi ħaġa kbirek li jenna fikunaw xi ta' press conference. CIA ġa ammettew, ilhom li ammettew. X'qalu CIA? Li għandhom daw il-filmati, għandhom daw l-oġġetti strambi u ma jafux x'inhuma. Għandek il-Ġappun fit-2018 ħarġu konferenza stampa jiddikjaraw li huma mhux ħajrikonoxxu ħajja aljena. Fit-2023 ħareġ il-kbir tagħhom tal-armata għallu aħna qed nagħmlu reverse engineering fuq xi materjal mhux ta' din id-dinja. Fil-Ġappun, Imbagħad għandek iċ-Ċina ħareġet all out. Qalet aħna qed nużaw l-AI biex nagħmlu reverse engineering fuq daw l-UFOs. Imbagħad għandek il-karti li ġabar George Knapp minn tal-Cold War. Jiġifieri qegħdin magħna dawn l-alieni. U taħseb qed jgħixu hawn magħna? Jiena għalija, inti jekk għala diżastru fejn ħatmur. Immaġini għala diżastru fid-dinja. Fejn ħatmur. Mux fejn diżastru ma nqalax, Fis-sens jekk hemm jikkonsolajtek l-Awstralja, mek hemm diżastru nqala l-Awstralja, jew ħatmur outpost, x'imkien, mhux bot ħafna. Sakemm tikkalma d-dinja terġgħu tiġi toqgħod. Jew nkella ħatmur ġol baħar. Fil-qiegħ. Sakemm bid-diżastru ma sarx fil-baħar, naf xi terremot fil-baħar. Fil-qiegħ xorta ħadd tkun qiegħed sejf inti fil-qiegħ il-baħar. Terremot fil-baħar, ħadd tkun qiegħed sejf.
Skont it-teknoloġija li Insomma, kollok. alright, u iva, insomma, ma Il-teknoloġija li il-punt- jatem misfel. Imma qed ikun drammatiku. antipatku, il-punt fimtu, Imma la jatem misfel għandek it-teknoloġija biex tmur hemm misfel, jew tmur hemm fuq. Imma x'inhu l-punt li alright, ikun hemm diżastru tmur fil-baħar. Immaġina, ma aħna infridna minn ma daw. Le, qatt mart ninfiret miegħek. Infridna. Infridna minn magħhom. Issa aħna bqajna fucking ignoranti għaw xadini. U huma ġew super teknoloġi. Inti ħum l-accounts tal-Green. sakemm mhux bil-maqlub, men. Imma eżda daw tal-Green dawn huma li żiedni stupidi issa. Daw l-alieni fucking ignoranti. U għandhom dit-teknoloġija biex jiġu, imma dit-teknoloġija kienet tagħna ta' miljuni ta' stenilu, b'xi mod aħna nsejnija. Imma dawn huma fucking ignoranti. Qatt ma rajt- U ġew biex forsi ngħinuhom. L-istejjer tal-allat tal-Griegi bil-lightning bolts. Zeus u hekk. Umbat għandek il-kokka intelligenti, dik il-mekkanika. Jura, kemm hemm dak iż-żmien tibda tgħid kokka tiċċaqlaq robot. Kif aħna forsi kellna, infatti jgħidu, żgur 100% smajta di, illi il-ċivilizzazzjoni tal-bniedem kienet avvanzata ħafna, u mbagħad ġara xi ħaġa nqeret il-knowledge kollu nqeret, le? Eżatt. Tista' terġa' tiġri llum. Żgur. Kollok black, mullok kollox l-internet, tis-servers kollha. Eżatt. Xejn. Sisibuh dal-episodju? Għara x'jintilef, jekk ma jkunux jistgħu jsibu dal-episodju, għara x'patrimonju jintilef. Patrimonju dinji. Naħseb kieku għadna fuq Isna l-imdina. Radio waves naħseb jibqgħu jibbounsjaw. Radio waves jibqgħu jibbounsjaw, mhux għal-dejjem, imma jibqgħu jibbounsjaw l-emmola. Il-short wave għandikum li li jibbounsja. Il-short wave. Iva, imma tara, istjamen. Tajja, bieġviri dik l-istoria kolla, mela, l-alieni ġejjin għalina, l-Orange Orbs. Diġa għedin. Orange Orbs, diġa għedinaw. Meta kena l-episode, Matthew. Saqsina għalli, min taħseb li kun l-iktar bniedem kwalifikat biex jilqa l-alieni. Rajt. Għamiletlu. U jiena ġejt il-nominatu. Jiena ġejt il-nominatu. Immur ta' kieku, immur ninta' mal-alieni. Jar mill-li jmur xaħat wiċ la skri. Muxek, immur ninta' ma' xie alien. Iva, mela, ġviri jek tilta' maħħom, jek daw l-orbs xi darba, ċembelli, sa' għandkom numru Tista' tiegħek. tiġi magħna. Meta li jmiss? Insomma, missa tittara meta joħroġ tal-episodju. Aħna għandna dokumentarju hier. Iva, smajtu kol. Ġifieri f'dokumentarju fuq hekk qed nagħmlu. Fuq l-orbs? Fuq dal, għax aħna nippruvaw nagħmlu kuntattu. U ħadna naqra stejjer ta' nies u hekk li. Imma ejja, x'inhi l-end goal, ġifieri da li tagħmel mela, kuntatt xi fisser għalik, illi xi darba wieħed minn dawn l-orbs jieqaf u joħroġ xi ħadd. Hemm min jgħid li you can pilot them. Ukoll. All right. Jiġifieri bil-meditation. Istja, ġifieri tikkontrollaw moħħkom. Hemm min jgħid li qed jagħmelha din. Imma il-puntu, meta tixtieq tagħmel kuntatt, practically, realistically, xit. Anyway, ġamilna kuntatt. Għax hemm mhux hekk għax bil-meditation qed jiġu daw. Eżatt. Hemm xi tip ta' kuntatt li Eżatt, għamiltu diġà. hemm some kind of acknowledgement. Illi jgħidulek, all right, sieħbi. Mhux hekk. Mux forsi di, li batitlek, forsi di kienet lek management li batitlek di, għadlek, għalu li biex tikkontatti għalilek. U nqas kellimni għad. Il-lol, mela kellimtu li minn floka, iddu rajt jew, iġibu li minn flok di li rat l-aljeri. Issa tant kam għanna esperienzi, jak nibdu daħdu għom. Iġibu għom fuq il-program, mela. Ma mux kolħat juri wicċu, eżempju, kellna niblerjaw in-nies. Biċċa xogħol, u mirkom ma jinqalax. Komiex diġ dik il-problema, għax in-nies ikunu jridu jaraw il-persuna. Titkellem. Jibsu maska, għajdhom jibsu maska. Għajdhom jibsu maska kbira hekk. Ta' xi ħadd. Rar issib xi ħadd li jkun irid jitkellem. Insomma, jekk qed jismawna xi nies. In-nies famużi kollha ġew ġifieri. Iwi, għax aħna nħobbu nidru ħejjos. Lara u hekk. U John Bundy, kolħat. Nis jobbu jidru, ovvjament, tu jobbu jidru. Imma fil-kas li bisa maska. Jo li bisa maska ta' xaħat, li bisa maska tijak. U t-fixkel il-kulħat. Għal jasbu darba minna fuq il-multiverse għamilta ġibna James Ryder. James kien jiproduċi l-ewel season. Għad fit season ġibni pala guest minnu u jien bis maska tijaw.
Allura, intervistajtu Paula James. U vera tfixkel. Kif jgħamel ekku, jilbsu maska tijak? Ostja, James Tfixkel. James Tfixkel, jilbsu maska tijak u intervistom. Imma jek rajtu xie għalli rajtu xie orb orange, għet jgħamil dokumentarju miskin da. Dikkedda tajba, pal meta jgħilek xaħat go fuck yourself. Eżat. Tixxi U tkun nifsa maska. Nifsa maska. Eżat. Bully. Tajja. Tajba, għalik. Għet ikollok jgħu ta' daqs Kristu. Iva. Għalija tajja, biex jina għandi Iva. Għanzi, vera down to earth, għalla. Le, down to earth, ma veru għandi rasi kbira. Miss il-Jason NJ Iwa, dak għalli. Illi kellu xie esperienza paranormali, ma għaxe kien xie titnek jew le, ma Iva. Ħames minn barra u kwal jiex barra. Mela, dak Kanadizu, dak mill-Kanada. Mela ġej. Imma mbilu Malta ta' ilu Malta ma nafx kemm. L-ostja niftakru għalla kon zaħjin fuq il-reġjoni. Ilu Malta. Mela. Imma dak kellu esperienza. Ta' kont nisimaw kull jum ma' Kori. Mela. Ġifieri. Fil-ħodu kont qassam il-ħobs. Mela. Nisma' lilu. Mela. Le. Kien fuq l-XFM? Kien fuq l-XFM. Xed niftakar. Iva. Astja. Amma jisom ħafna minn li konna nisimaw qabel jisom naqsu ħafna u koll pala DJs. Bizminu, kolħat jikber. Imma plasek radio mbiden naqra u koll ta' allura ċertu prezentaturi naħseb sabu niċċa taħom jamlu affarijiet oħra. Imma le, Ozzu ġej, għandhom program fuq il-vajn. Ejja, ma, mxek. Ozzu ġej, kienu jamlu jħor qabel u għal. Umbat kor daħlet flokoz. Inti kont għamil fuq il-bej minna. Jiena kont XFM u jinkun għawel kont Capital u mat kont Capital. XFM, Breakfast Show. Ejwa. Yes, u ma kienu jgħamlu drive time dak izmin. Ejwa, kont nisimak fil-ħodu, jena għara farra l-ofsena xena, kont nisma li l-għal għara, xissa niftakar. Ejwa. Għara s-sissa di radio antepat, kull ma jisma l-101. Lossa ġbejn, ġbaz, xiedu għajja. Kif nixelu? 101. Xiedu għajja. Le, mena, jgħabillek. Prova tjunja, forsi taqbaċi għaljeni. Ne, investu f-radio ġdid. Iva. Xkont sanjek, Steve? Nirringrazzjak siħbi. Grazzi inti, grazzi ta' dan il-xorb kollu li tajtni, li ma ġi sponsorjat. Ma, jek nara xie għalien, neġa niġi. U għandi mnejn niġi ma'kom biex nara daw l-orbs. Imma rridu noqdu silenzjużi, sa' kem nistannewom. Sa' kem tissiri meditation. U l-meditation kem id-dum, ma tanċin ta' nofsija. Fil-kastot nofsija fil-karozza bat niġi mwenna biex niġi nara l-orbs. Imma le, ma nishtiq. Nofsija kollox ġifieri kollem minn-nies, ja. Vera jiġu n-nies? Fetnajlek, kena sitter ruħ. Nistiq. U inti din minn tiċet tamela. Ma naraw xej. Biex forsi tabbi xi waħda. Għaxek nimminajt, forsi sib xi waħda. Tajdi l-esmajin għaljen, trid intik probe. Dik tiktaf minn jamilom? Dawk li għamlu l-kalts. Mem daċċej crossover ta' Le, għahna mux kalts. Memx crossover ta' dizli. Dawk għaw li jħobbu jibsu almost fancy u għek tal-kalts. Jħobbu jibsu almost fancy? Mux dima taraħħomx dawk li jgħodu kollom il-ktif fidejam u koll politi misi. Dawk tal-kalts u jew kollem xie tempju tal-Hindu għek. Sewa, imma insomma, Hindu mux kaltu, Hindu. Imma ġivi jem religion kbiru. ħarġu ħafna sex. L-ossa minn kullħat, minn kullu kien ħarġu ħafna kalts ta' sex. Imma toħloq xie wieħed menna minn. Toħloq xie kalt ta' sex. Le, kalt tal-cookies. Kalt tal-cookies. U l-space cakes. Ifem, biex sa tkun sorpriza ta' ġeja minn għadda glas. Edha jdorki minni. Tajjex bejn. Proset, grazzi tal-istadina, tal-li ġibnijaw. Nerġa niġi. Namlu ġaġa fl-imkien. Iwa, namlu ġaġa fl-imkien. Issa, u xismu, niġi biex nara l-aljeni. Fejħat tkun li miss? Miġra ferħa, issa nibat. Miġra ferħa, ibat li. Ma batu li link nofsija għu. Zom, maħna namlu għahda private, fil-kasni li jiġi ma.
Ejwa. Tkun private li Li batajt il-ħat. Ora, ma taħħal il-bicċa, taħħal il-bicċa. Tajjeb, grazzi ħafna. Grazzi li. Grazzi, thank you, grazie.